Xebbajtuna, din hija lajta ta' diversi jaqdiet ambjentali li fis-27 ta' Mejju se jkunu qed jipprotestaw flimkien ma' bosta familji, studenti, ħaddiema u bdiewa quddiem emerġenza li qed thedded il-benesseri personali tan-nies u l-ambjent ta' madwarna. Protesta li se ssir kif fis Ruma stess minħabba ferneżija ta' bini bla doċċ u bla pjan. L-għaqdiet insistew li bħalissa l-ebda spazju mħieles mill-ħakma tar-Reba, inkluż il-Gżira Uċija u saħansitra anke riserva naturali ta' Kemmuna. Meta ħabbru din il-protesta l-għaqdiet qalu illi l-qerd ambjentali qed issarraf fi problemi ta' saħħa fiżika u mentali, fi tfal imdejqin li m'għandhomx fejn jimirħu u fix-xewqa dejjem tikber fost iż-żgħażagħ li jitilqu minn pajjiżna. F'din il-protesta nazzjonali l-għaqdiet se jkunu qed jitolbu li minnu fih jittieħdu azzjonijiet fosthom li jinbidlu l-policies tal-ippjanar sabiex tieqa fil-mewġa ta' kostruzzjoni li ma tirrispettax il-kuntest il-wirt storiku l-ambjent naturali lil bdiewa u anke lir-residenti. Li titwettaq riforma radikali fl-istituzzjonijiet kollha responsabbli mill-ambjent l-ippjanar u l-artijiet u li jinbena mudell ekonomiku li jfittex kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd minflok tkabbir ekonomiku bla qies ibbażat biss fuq il-qlieħ tal-ftit. L-għaqdiet li sejħu din il-protesta huma il-Moviment Graffiti, Friends of the Earth, flimkien l-ambjent aħjar din l-Art Ħelwa, Nature Trust Malta, l-Għaqda Għawdix, BirdLife Malta u Ramblers.